Iż-żgħażagħ huma kruċjali fis-soċjetà tagħna huwa importanti li jkomplu jsemmaw leħinhom għaliex iż-żgħażagħ huma l-futur ta' pajjiżna. Hekk sar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg hekk kif l-erba' wara nofsinhar kellu laqgħa mar-rappreżentanti tal-Kunsill Nazzjonali taż-żgħażagħ fejn tkellmu dwar il-ħidma tagħhom. Matul din il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg saħaq li l-Kunsill Nazzjonali taż-żgħażagħ huwa pjattaforma tajba għaż-żgħażagħ dan fil-waqt li huwa essenzjali li jkomplu jsemmaw leħinhom. Alex Borg qal ukoll li hemm diversi ferat fejn iż-żgħażagħ jistgħu jinvolvu ruhom kemm dawk politiċi kif ukoll dawk li qegħdin fis-soċjetà ċivili. Hawnhekk huwa saħaq fuq l-importanza li l-politiċi jżommu kuntatt kontinwu maż-żgħażagħ u li jfasslu politika li tindirizza l-ħtiġijiet taż-żgħażagħ kollha. Apparti minn hekk huwa semma wkoll li matul l-aħħar edizzjoni tal-Parlament Nazzjonali taż-żgħażagħ ħarġu dettalji importanti brabta mal-intelligenza artifiċjali. Dan fil-waqt li spjega li l-intelligenza artifiċjali huwa il-preżent u għalhekk iridu nisfruttawh illum qabel għada. Min-naħa tagħhom iż-żgħażagħ preżenti tkellmu fuq il-ħidma tagħhom matul is-sena kif ukoll spjegaw li matul l-aħħar sena żdiedu l-membri biex issemma dwar 50 membru uffiċjali. Dan apparti il-fatt li ħafna żgħażagħ isegwu din il-pjattaforma u jesprimu l-opinjoni tagħhom. Huma tkellmu wkoll dwar il-ħidma tagħhom barra minn xtutna fejn ipparteċipaw f'diskussjonijiet ferm importanti. Dan fil-waqt li spjegaw li l-Parlament Nazzjonali taż-żgħażagħ li jsir kull sena jirrikjedi ħafna xogħol u dedikazzjoni bil-preparamenti jibdew minn xhur qabel. Intant għal din il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg kien akkumpanjat mix-Shadow Minister Bernice Bonello.